Dak li qed tisimgħu warajja jgħid muħat ħlief David Take f'dik li mhix xejn protesta nazzjonali ma' mass meeting vera u propja tal-Partit Nazzjonalista. Ġibri aħna tal-nazzjonalisti ħej, bil-qalb kollha nħu pjaċir ħej tivestani. Medina għax kontra l-ftuħ ta' kumpaniji fil-Panama għax tassew. Fiedinaw, eżatt. Ma nafx ġifiri, jinaġġejta x'qalu li għaw il-protesta hawnhekk. Min qallek li għaw il-protesta? Fuq il-television. Fuq in-net? In-net, in-net. Inti qiegħda u kontra. Qegħdinaw biex nisimgħu dak li l-Gabriolini li għamlu qegħdinaw. Għalhekk, għax meta niftakar il-Gabrion tiegħi jkun jafu mill-qiegħ u tagħhom jaħbuh. Gabillon x'inhu, Sinjur? Gabriolini. Ħansaqsik fuq Ann Fenech din id-darba importa, il għaliex Ann Fenech ukoll għandha kumpaniji. Għandek dari saħli ġib dari hija fuq television. Inta Super One u murħu kafe. Staqsejna lil kap tal-Oppożizzjoni, shadow ministers, deputati u rappreżentanti tal-partit kif jaħsbuha dwar il-fatt li d-ditta l-involuta fiha l-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Ann Fenech kienet involuta fi twaqqif ta' kumpaniji fil-Panama. Dr. Bużuti, x'kummenti għandek fuq Ann Fenech? X'kummenti għandek fuq Ann Fenech? Ann Fenech tista' tiftaħ kumpaniji l-Panama? Shame on you. Thank you tal-li weġibtni fuq il-gvern, pero saqsejtek fuq Ann Fenech. Il-konnessjonijiet kbar hija allegazzjoni li qed tagħmel inti Gvern qed nistaqsi. Fossa. Fil-qiegħ ta' fossa. Miskom tistu. Ann Fenech ma statisti. Mafja. Ann Fenech m'għandha xejn. U allura naħseb jekk hawn Toħroġ onqok għal Ann Fenech. jekk hawn xi mistoqsija illi għandek tistaqsi huwa preċiżament Lil Ann Fenech. lill-Prim Ministru tiegħek. Skuża. Temmen li subajja ġiet Ann Fenech. Issa naraw waqt il-libel. Tistax tgħidli iwa. Issa naraw waqt Tistax tgħidli iwa. M'għandix informazzjoni fuq ħadd. Jiena Pero ma nħossniex komdu m'għandix Ma tħossokx komdu twieġeb fuq Ann Fenech. assolutament. Inti saqsejtni fuq il-Panama. Fuq Ann Fenech. Inti saqsejtni fuq Fuq Ann Fenech. Ma taraħix naqra ironika li qed tikkordina l-medja f'mument fejn ħareġ illi Ann Fenech għandha rabtiet Koordina l-medja. Diġà saqsejtu li nies se ħanimxu ħalli nkomplu bil-protesta. Tgħidli fuq Ann Fenech u l-relazzjonijiet tagħha mal-Panama. Conrad Mitzi, shame on you. What about Ann Fenech? Shame on her too. Fenech gave her explanation. Però m'għandix raġun, I'm sure you're aware. Jiġġudika l-poplu. Ann Fenech mhux shame on her.